xemxiet il-ġmien ta' wiċċek inti s-sebbaħ il-ħolqien jisalmulek l-art bis-sema kull fl-imor loħ l-arsin ja Mulejja nisikħaj għalixin tal-ħajja s-sin fik is-seta fik il-ħina intfawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħut nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija ma ninsewx illum il-ħamejs, il-jum li fakkarna li Ġesu bħallum mhux hekk, il-jum tal-ħamejs tagħna l-Ewkaristija, din il-grazzja tant kbira, l-ikbar grazzja li se jagħtina, għax ma tagħniex xi ħaġa, tagħna lilu nnifsu eżisħuti. Ejjew għalhekk ngħidulu grazzi bil-qalb, nitolbuh jenna ħalli nkomplu nikbru fl-imħabba tagħna lejn dan is-sagrament u nersqu dejjem aktar leħ u nħalluh jibdilna ħajjitna. Fiskiet ejjew nitolbuh jaħfirna ħtijietna biex nitħejjew kif jixraq għal dan il-mument ta' grazzja. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek Mulej ħniena. Int kollok tiba mal-midinbejn Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna il-mejtin kollha tal-familji ċefaj u magru. Nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-għamejl nagħmlu dak li jogħġob lilek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ben Sirak. Isserraħx fuq il-ġejt li għandek u tgħidx dan biżżejjed għalija. Tħallejx il-ġibdiet u saħtek imexxuk huma biex timxi wara dak li tixtieq qalbek. U tgħidx min jista' għalija għax il-mulej żgur jitħallas minnek. Tgħidx dnibt b'daqshekk xi ġara, xi ġrali, għax il-mulej idum biex jagħdab. La sserraħx rasek bil-maħfra hekk li jiżżid dnub fuq ieħor u tgħidx il-ħniena tiegħu kbira jaħfirli il-kotra ta' dnubiet. Għax kemm il-ħniena u kemm l-għadab huma tiegħu, imma fuq il-midinbejn iniżżel l-għadab. Toqgħodx tistenna biex iddur lejn il-mulej u tħallejx min jum għal ieħor għax ħin bla waqt jasal għadab il-mulej u meta jiġi biex jitħallas minnek tintilef għal kollox. Isserraħx fuq ġejt li qlajt bil-qerq għax xejn ma jkun jiswielek fi żmien il-għawġ. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr l-Alla. Ħieni il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu flimkien. Li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħieni il-bniedem li ma jimxejx fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fi triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa,
imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħieni il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, iżduma bħal tibna li tajjara r-riħ, għax triq it-tajbejn il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ħieni il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ilqgħu il-kelma ta' Alla mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Ma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknejn li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu magħon u ġebla ta' tħejn minn dawk li jdawru l-ħmejr u jixħtuh fil-baħar. U jekk idek jgħalik okkażjoni ta' dnupa tagħha barra, jaħbatlek aħjar li tidħol bejt waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintefiex. U jekk riġlek u għalik okkażjoni ta' dnub aqtaw barra, jaħbatlek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra, jaħbatlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefiex. Għax kulħadd ikun immellaħ bin-nar. Tajjeb il-melħ, iżda jekk il-melħ jaqta' biex terġgħu tagħtuh it-toma tiegħu. Fittxu li jkollkom melħ fikom infuskom u li tgħixu fis-sliem bejnietkom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minnu bietna. Fil-ħajja tagħna eżis ħuti nirċievu diversi messaġġi u xekk li jinfluwenzawna. Kull wieħed u waħda minna ninfluwenzaw lil xulxejn b'dak li ngħidu bil-mod kif inġibu ruħna. U allura eżis ħuti tajjeb inqogħdu attenti fuq dak li nħalluh jinfluwenzana. Għax kull esperjenza tal-ħajja b'xi mod jew ieħor tinfluwenzana jekk tajba u tinfluwenzana jekk ħażina. Kemm hu tajjeb għalhekk eżis ħuti li nsiru midħla dejjem aktar tal-kelma t'Alla. Għax il-kelma t'Alla ġejja minn Alla u ġejt biss tista' tagħmlilna. Jekk kemm il-darba aħna nkunu midħla tagħha u nfittxu li nifhmuha tajjeb. Għalhekk kemm għandu jkollna mħabba lejn dan il-ktieb għaddejs eżis ħuti u lejn il-kelma t'Alla li titwasslilna fil-Knisja. Dan l-aħħar qegħdin nisimgħu fl-ewwel qari tal-Quddiesa u xekk mill-ktieb ta' Bin Sirak. Huwa ktieb fit-Testament il-Qadim mis-sezzjoni imsejħa il-Kotba tal-Għerf. It-Testament il-Qadim u xekk il-kotba li nkitbu qabel Ġesu li huma 46 fil-Bibja. Minn għall-Bibja li aħna narawha ktieb wieħed hija ġabra ta' kotba żgħar, 73 b'kollox, 46 minnhom huma tat-Testament il-Qadim li jinqasmu f'erba' gruppi.
Għandna l-Pentatewku, l-ewwel 5 kotba tal-Bibja, mbagħad il-kotba storiċi, kif Alla jkellimna permezz tal-istorja ta' Iżrael, il-history ta' Iżrael. Imbagħad għandna sessjoni tissejħu l-kotba tal-Erf, ma' kotba sbieħ tal-Aġeb. Imbagħad l-aħħar parti tat-Testament il-qadim hija l-kotba tal-Profeti. Mela il-kotba tal-Erf kif Alla kellemna u jkellemna permezz tal-orrief ta' Iżrael, u l-kotba tal-Profeti kif Alla jkellemna permezz tal-imgħallimejn. Il-Profeti kienu dawk il-missjoni tagħhom kienu li jxandru l-kelma tal-Alla lill-poplu, u xek, kif ikellemna permezz tagħhom. Il-ktieb ta' bin Sirak huwa wieħed mill-kotba tal-Erf, ktieb sabiħ ħafna u ta' riflessjoni kbira. Jekk tajtu każ illum, hekk forsi ta' min il-qari issib ftit ħejma tul il-ġurnata jimmeditaħ illum fuq il-kompjuter faċli ħafna ssibu l-qari jeżiskuti ta' għandna website jisimha Lajkos bil-Malti, tajba immensament, Lajkos jisimha, li toffri l-qari ta' kuljum u 100,000 riżorsa oħra li wieħed jista' japprofetta ħafna ruħu minnhom spiritwalment. Waħda mill-iktar affarijiet li għamlulna ġiet fil-ħajja hija il-meditazzjoni tal-kelma tal-Alla, li taqbad il-qari pereżempju tal-lum u taqra ftit ftit u x'ħen tħossi Alla qallek xi ħaġa, tieqaf u tkompli tirrifletti. Imbagħad tkompli u tagħmel ftit ħin timmedita l-kelma tal-Alla. Kienu tajtu l-ewwel qari tal-lum il-kelma tal-Alla qed twissina fuq li m'għandna qatt nabbużaw mill-ħniena tal-Alla. Is-siskuti dan jotta l-kulħadd, jotta għalija ta' mhux għax jien qed hawnhekk nitkellem ma jottx għalija anzi, u x'hekk. Jiena bniedem bħal ħadd ieħor u l-kelma tal-Alla tkellem lili l-ewwel u dak li nipprietka rrid nagħmel ħilti biex ngħixu jiena, eżiskuti u x'hekk. U allura tabbuża mill-ħniena tal-Alla x'jiġifieri li wieħed jgħidu iwa nagħmel ir-rejt ma jimpurtax nagħmel id-dnub, imbagħad Alla mhux ħanejn ma jaħfirlejx xi żball kbir ikun dak. Eżiskuti għax aħna ninsew li biex jinħafer id-dnub Alla jrid jaħfrilna. Imma hemm xi ħaġa neċessarja min-naħa tagħna l-indiema. U l-indiem hija grazzja tal-Alla. Però Alla jrid jagħmel parti tiegħu u aħna rridu nagħmlu l-parti tagħna. Il-parti tagħna jfisser li jiddispjaċina ta' dak li għamilna. Jekk jien ma jiddispjaċinejx ta' dak li għamilt, kif jista' Alla jagħtini l-grazzja tal-maħfra eżiskuti? Jekk jiena nweġġek lilek ngħid xi kelma li nweġġek u ma jiddispjaċinix l-għamilta, kif nista' jiena nippretendi li inti taħfirli jew tirrikonċilja ruħek minni miegħi u x'hekk eżiskut l-istess Alla kif jista' aħna nilqgħu l-grazzja tal-indiema jekk aħna ma jiddispjaċiniex u x'hekk tal-ħażen li nkunu għamilna. U għalhekk il-qari tal-lum qed jgħallimna tagħlima qawwija ħafna kemm rridu nqogħdu attenti li ma nabbużawx mill-ħniena tal-Alla. Għax min jabbuża mill-ħniena tal-Alla ikun qed jagħmel ħsara kbira lilu nnifsu. Għax jirrendi lilu nnifsu inkapaċi li jirċievi l-grazzja tal-maħfra tal-Alla. U għalhekk mulej Ġesu llum l-ewwel talba li nagħmlulek għatina l-grazzja li qatt ma nabbużaw mill-ħniena tiegħek. Għatina grazzja li nifhmu kemm int ħanin u kemm tħobbna, imma dan ma jfissirx li għandna nabbużaw mill-ħniena tiegħek. Nifhmu li meta nagħmlu l-ħażen u nintebħu minna l-ħażen, għatina grazzi li jiddispjaċina u jiddispjaċina bil-verità hekk li nwedu kun nagħmlu ħilitna kollha biex ma nerġgħux. U l-Vanġelu tal-lum qed ikellimna fuq l-istess ħaġa u x'hekk. L-ewwel Ġesu jgħidilna u x'hekk min jagħti tazza ilma lil xi ħadd taxu tal-Messija ma jibqax mill-ħlas tiegħu, però min-naħa l-oħra miskinu min jagħti l-iskandli ta'. U s-skuti l-iskandli mhux fuq livell sessuali biss għax ħafna drabi aħna fuq hekk naħsbu. X'ngħidu għall-iskandlu tad-da? Dan il-vizzju misħut eżisħuti l-aħna f'Malta sfortunatament għawdex inġorruh minn ġenerazzjoni għall-oħra min jidej eżisħuti. Ma jkunx biss qed joffendi lill-Alla, imma jkun qiegħed jidwi f'widnejn min jisimgħu dik id-dawwa li faċli mbagħad jibda jgħidha hu wkoll. Kemm għandna bżonn nagħmlu kampanji eżisħuti kontra d-da. Id-da huwa okkażjoni lix-xitan biex jagħmlilna ħsara kbira ta' eżisħuti. Id-da jfisser li ħares qatt tisħet lill-Alla kemm hi xi ħaġa kera eżisħuti. U għalhekk għandna noqogħdu ħafna attenti eżisħuti li hekk naqtawh dal-vizzju. Ir-rabja, x'in nirrabja, u allura nidej, le eżisħuti, l-ewwel nett
Bir-rabja ma nsolvu l-ebda problema, x'ħent ir-rabja il-problema tkun daqshekk u ġiba daqshekk u ma tirranġa xejn. Anzi, u xek. Allora diġà għandna noqogħdu ħafna attenti li ma nħarrux ir-rabja tinfluwenza għandna ħajjitna. U t-tieni ħaġa li għax tir-rabja m'hemmx għalfejn tidej. Għaw ħafna min jirrabja ma jidejx, u allura eżiskuti ma nħallux ix-xitan iwaħħlilna frasna xi affarijiet ma jkunux veri, li ma jagħmlu n-nies ħlief ħsara. Ejjew għalhekk eżiskuti nqogħdu attenti minn dan il-misħud vizzju tad-da u ta' kull skandlu ieħor. Kull dnub jista' jkun ta' skandlu jekk Alla ħares qatt jgħallem il-ħadd ieħor jagħmel dak id-dnub. U l-iżjed u iżjed jekk dan ix-xi ħadd ieħor ikunu tfal eżiskuti kemm rridu noqogħdu attenti. U Ġesu jkompli jgħidilna biex noqogħdu attenti fuqna nfusna. Noqogħdu attenti għal xiex niftħu għajnejna. Għax dak li niftħu għajnejna għalih jista' jagħmlilna ħsara kbira jekk ikun ħażin, mhux hekk. U allura noqogħdu attenti f'kif nużaw il-computer u l-mobile u affarijiet oħra għax jistgħu jagħmlulna ħsara kbira u jistgħu idaħħlu f'moħħna u f'qalbna dak li jagħmlilna ħsara kbira. Ma ninsewx dak is-sejjing li l-għajnejn huma t-twieqi tal-moħħ u tal-qalb, dak li jidħol mill-għajnejn eżiskuti jispiċċa ħsibijiet u xewqat tagħna. U allura jagħmlulna ħafna ħsara kif ikunu ħżiena dawn l-affarijiet. Nitolbu bil-qalb il-mulej eżiskuti l-lum mhux hekk biex noqogħdu attenti. Imbagħad tkellemna fuq il-melħ. Jekk il-melħ jaqta', allura nħallu il-melħ jagħti t-toma lill-ikel. Jalla nħallu il-melħ tal-kelma talla jitfa' t-toma talla fil-ħajja tagħna u mhux affarijiet oħra. Jalla fil-ħajja tagħna għalhekk niftħu qalbna l-kelma tal-mulej, niftħu qalbna l dak kollu li huwa tajjeb u nwarbu dak li hu ħażin. Għax nafu li kull esperjenza tal-ħajja tajba jew ħażina se tħalli effett fuqna. Tajba tagħmlilna ġejt u l-ħażin jagħmlilna l-ħsara. Ġobkom nqumu bil-wieqfa. Ħuti jeżies. Kull darba li nwieġbu iva l-imħabba ta' Kristu, nkunu qegħdin nagħmlu pass il quddiem fit-triq tal-qdusija. Nitolbu l-għajnuna ta' Alla billi ngħidu mulej bierek u qaddes lil uliedek flimkien, mulej bierek u qaddes sabiex l-insara ifittxu li jkunu qaddisa u bla teba fl-imħabba quddiem Alla u quddiem il-bnedmejn. Nitolbu mulej bierek u qaddes lil uliedek sabiex il-ġnus kollha jarfu l-imħabba ta' Alla li deret f'ibnu Ġesu li ġie fid-dinja biex isalvana. Nitolbu mulej bierek u qaddes lil uliedek sabiex is-servizz ta' dawk li jaħdmu fl-oqsma tas-saħħa pubblika u privata ikun wieħed attent u diżinteressat lejn kull min hija tibati. Nitolbu mulej bierek u qaddes lil uliedek sabiex l-Ewkaristija li niċċelebraw tatina l-qawwa biex nagħmlu t-tajjeb moħħna u qalbna kollha. Nitolbu mulej bierek u qaddes lil uliedek. Ħankomplu nitolbu għal qdusija tiegħu il-Papa Franġisku biex il-mulej jifejqu f'dan il-mument u biex il-mulej jieqaf miegħu ħalli jkompli jaqdi l-ministeru tant importanti li l-mulej jafdalu fideħ. Nitolbu wkoll eżiskuti għal knisja kollha f'da żmien tal-ġublew u l-vjesta pastorali fid-djoċesi tagħna ta' Għawdex biex dawn ta' bilħaq iġibu xita ta' grazzi mis-sema fuq il-bnedmin kollha eżiskuti biex ibedu l-gwerer, biex iwaqfu l-gwerer eżiskuti u l-firdiet u l-inġustizzji mid-dinja biex il-bnedmin kollha jarfu li huma aħwa ta' xulxejn u li tilmissir wieħed tagħna tas-sema. Nidulu grazzi minn qalbna l-mulej għax-xita li batinna, nkomplu nitolbu għax-xita. Ejjew eżiskuti, nitolbu għal ħutna, l-anzjani u l-morda u l-persuni bi bżonnijiet speċjali ħafna minnhom isegwu dil-quddiesa. Nitolbu wkoll għal dawk li iduru bihom, nitolbu eżiskuti għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna eżiskuti. Ma ninsaqat lil ħutna li għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja. Hekk ħutna li batu forsi bid-depressjoni u mart mentali ieħor biex ma jaqtawx qalbhom, biex isibu min jgħinhom, biex isibu min iħobbhom fil-mumenti diffiċli tal-ħajja. Ejjew eżiskuti fi-skiet ta' qalbna lil mulej nofrulu t-talba tagħna. U Alla, tama ta' kull min jafda fik. Għatina li naqsmu maħutna
l-imħabba li inti urejt f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu glorifikat għal dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, noffrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokun tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswielna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Narfew lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fida ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nirroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna il-mejtin kollha tal-familji Ċefaji u Magro. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa ġisħuti nitolbu it-talba l-allimna Ġesu, it-talba li tagħmilna familja waħda u jalla ġisħuti niftħu qalbna dejjem għat-tajjeb u xek. Min qatt ma daq id-droga, moħħu qatt ma jgħidlu murħu d-droga diffiċli ħafna. Imma kis-servizzju hekk ukoll kemm it-tajjeb u kemm il-ħażin dak li qalilna l-qari tal-lum, noqogħdu attenti fuqna nfusna għax kull esperjenza tal-ħajja u xek tiftħinna moħħna jew u qalbna jekk tkun pożittiva għal pożittiv u jekk tkun negattiva għal negattiv. Dak li qed jitlob minna l-mulej biex niftħu qalbna fuq kollox għall-imħabba tiegħu. Għax l-imħabba hemm fejn hemm l-imħabba hemm Alla u fejn hemm Alla hemm l-imħabba. Ngħidu bil-qalb flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slimu laqda li inti trid fija, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewtijek li innek il-missier u bil-fidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen.
Għanna xnejdulu grazzi bil-qalb eżisħuti l-mulej tal-grazzja li jatina fil-quddisa, il-moħ xejken tagħna ma jistax jifhimha. Alla fil-quddisa ma jtinix xi ħaġa eżisħut jatina lilu nnifsu, mixċajta fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu. Ejjew nqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, demm ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażejn ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddis tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ġivejna r-ran fil-mistera qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Siedna. Ħanejdu flimkien issa 3 Ave Marijiet f'ġieħed 3 ijiem li l-ġisem tal-om tagħna Marija dan fil-qabar. Nofruhom għal bżonnijiet tagħna l-koll eżisħutej biex hekk bil-qawwa talla narfu nażlu dejjem dak li jrid minna hu u nwarbu dak li ma jridx minna hu, għax dak li ma jridx minna hu żgur li mhux taġi għalina. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf lid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.